Nilqakom għal podcast Evangeliku Imbirek min jisma'. Fejn flimkien mal-mistiedna tiegħi niddiskutu il-ħajja Kristjana, ħajja ta' qadi. Flimkien miegħi illum għandi lil Joseph Farrugia u lil Joseph Balzan. Salmulek. U ser niddiskutu din it-tema. Inkunu korretti jekk ngħidu li l-Kristjan huwa għaddej u li huwa msejjaħek biex jaqdi. Eżatt. Naħseb jiena karatteristika ewlenija tal-Kristjan huwa li jqisru nnifsu bħala għaddej. Għaddej tal-Alla u anke għaddej tal-bnedmin f'diversi oqsma. Primarjament fil-familja, fil-Knisja u fis-soċjetà. Dejjem nfakru u niftakru il-Kristjan irid jiġbaħ lil Sidu, lil Ġesu. U nnifsu l-eżempju tiegħu imma anke bi kliemu għalinna li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħtu ħajtu bħala riskat għal ħafna. Ġifieri importanti milli nimitaw il-Ġesu u wkoll nagħtu każ kliemu. U ma ninsewx illi mhux biss imma anke profeti minn qabel ħabbru li aspett importanti tal-Messija naraw fi Iżajja 42 u postijiet oħra għandna dik l-anja tal-qaddej ta' Jaħwe. Il-qaddej ta' Jaħwe li ġi biex jiservi u biex jaqdi u biex jagħti ħajtu. Ġifieri ma nistgħux taf inti ninjoraw illi aħna Kristjani u bħala Kristjani rridu nservu u naqdu. Fl-Iskrittura ġieli nsibu t-terminu il-sir. Din tfisser l-istess ħaġa? Mela, le, mhix l-istess ħaġa u fil-fatt hawnhekk forsi nistgħu niġbdu l-attenzjoni li l-maġġor parti ta' traduzzjonijiet hawnhekk jiżbaljaw għaliex ħafna drabi jitraduċu il-kelma Griega doulos għal għaddej. Meta kliem bil-Grieg għal għaddej għandna iktar diakonos u oħrajn. Doulos hija skjaf, hija l-iktar kelma ħanajtek terminu użat iktar minn 150 darba u tiġi tradotta bħala għaddej. Però mhux l-istess ħaġa. Għalkemm għandhom affarijiet simili, però mhumiex ugwali, skjaf mhuwiex għaddej. Ġifi importanti li niddistingwuhom minn xulxin. Għaliex nistgħu nsemmu pereżempju affarijiet li huma differenti. Il-skjaf huwa proprjetà ta' Sidu. Il-għaddej sempliċement jista' jiġi mqabbad jagħmel biċċa xogħol. Qegħdin niftehmu ġifieri hemm differenza enormi. Però Kristjan huwa tnejn li huma. Sewwa ġifieri Kristjan huwa kemm skjaf ta' Alla u kemm ukoll għaddej. Imbagħad ukoll hemm affarijiet illi huma l-istess. Pereżempju illi t-tnejn li huma jridu jaqdu, tnejn li huma jridu jobdu, tnejn li huma wkoll jirċievu r-rikumpensa u l-kastik jekk jobdu jew ma jobdux. Ġimu mhix l-istess ħaġa. Jiddeskrivu l-Kristjan imma ma rridux inħaltuhom. U imma għalfejn nenfasizzaw fuq din id-differenza? Eżatt, hemm għalfejn nenfasizzawhom it-tnejn. Għaliex huma aspetti naħat importanti. Jiena bħala Kristjan irrid inqis lil nnifsi kemm bħala l-sir ta' Ġesu għaliex hu xtrani b'demmu jiena tiegħu. Alright, min ixtieq nnifsi, però wkoll jiena wkoll għaddej. U rrid inservi, rrid naqdi. Jiġifieri it-tnejn jibbilanċjaw biex ngħidu hekk il-xulxin, mhumiex l-istess ħaġa, u la nsibuhom fl-Iskrittura irridu ntuhom l-importanza tagħhom. U waqqas ngħidu wara waħda mingħajr l-oħra, imma għandhom xi għalmuna fl-attitudni tagħna kemm lejn Alla u kemm lejn bnedmin f'dan l-aspett ta' qadi, f'dan l-aspett ta' servizz. Jifri għalkemm huma differenti, xort għandhom elementi komuni? Għandhom, kif konna ngħidu, għandhom elementi komuni għax it-tnejn jridu jaqdu, it-tnejn jridu jservu, it-tnejn li jimpurtuhom li jobdu. Ġifieri importanti ħafna, imma wkoll ikun hemm affarijiet illi mhumiex l-istess. Qegħdin niftehmu pereżempju l-sir ikollu sit wieħed. Għaddej jista' jaqdi diversi sidien fis-sens illi jinnaf inti jista' jkollok 3 ġobbijiet u tagħmel taf inti 3 ġobbijiet menti jekk inti l-sir għandek sit wieħed tappartjeni għalih jgħidilna Ġesu ma jistax taqdi żewġ sidien għax jew tħobb il-wieħed, tobgħod il-ieħor, tobgħod il-wieħed tħobb il-ieħor. Dak huwa l-iskjaf. Dak huwa l-sir.
Il-qaddej jista' jservi mod, jista' jservi bħala servizz, bħala qadi. Ġifieri mhumiex Ir-rol hija noqogħdu attenti, it-tnejn posthom, it-tnejn għandhom affarijiet komuni, ma koll għandhom it-tnejn aspetti differenti. Huma tnejn importanti. Meta Ġesu għall id-disċipli tiegħu ma nsejħilkomx aktar insiera, imma ħbieb. Ma kienx qed jeliminah dan l-aspett tal-sir. Le, ma naħsibx. Hawnhekk ukoll nagħmlu żball kultant li naħsbu isu Ġesu tagħna xi promotion. Fil-fatt anke hawnhekk it-traduzzjoni ħafna naqraw ma jsejħilkomx aktar għaddejja ma ħbieb, ma jsejħilkomx aktar il-siera. Imma ġifieri hawnhekk it-traduzzjoni ma tgħinix. Ma tajniex promotion, ġifieri hawnhekk ma qalinniex isma' daqshekk issa għandkom il-siera, insew dal-aspett u fukaw fuq dale. Mek kienet jenfasizza realtà oħra. Flimkien ma' realtajiet l-oħrajn. Ġifieri ma rridux naqbdu waħda u biha neliminaw l-oħra, mhux dak kien ċertament lan ta' Ġesu. Ġifieri huma aspetti differenti illi rridu nżommuhom quddiem moħħna u aspetti kif imissna nirrelataw magħha. Ġifieri f'mumenti differenti fil-ħajja tagħna, f'ċirkostanzi differenti. Ġieli għandna bżonn Alla jfakkarna li jisma' intom tiegħi. Però ġieli wkoll li konna bżonn iktar niftakru li aħna l-ħbieb tiegħu ukoll taf kif, ġifieri għandna wkoll dawk il-privileġġi ta' ħbieb. It-tnejn importanti. Biex insommu eżempju ħajta kuljum jekk għandek eżempju l-president ta' xi pajjiż li da jkollu x-xufer tiegħu. Dan kull fejn imur irid joqgħod iwasslu dejjem jew jisu lil sir tiegħu. Imma fl-istess ħin naħseb bejniethom ħatibni ċertu ħbiberija wkoll li hu jħossu kuntent li huwa jsu lil sir tiegħu li qed iservih u jaqdih. Tkun xi ħaġa sabiħa wkoll. Waħda ma telliminax lill-oħra. Ma jridx imbagħad ix-xufier tant jieħu l-konfidenza illi taf kif jekk jgħidlu għalih fid-disa ħammur fid-disa u kwarta xi aħna ħbieb. Tara kif waħda tibbilanċja l-oħra ma jridx jinsa li għadu lil-sir. Ġifieri ma fl-istess kienu mbagħad is-servizz tal-sir ma jridx jiġi mbagħad xi ħaġa jibsa, għax mbagħad jiftakar li dan huwa wkoll il-ħabib tiegħu. Għalhekk importanti tnejn ma nisbilanċjawx lil nfusna. Allura x'attitudni għandu jkollna lejn il-mulej bħala qaddejja tiegħu? Importanti li number one nżommu postna. Kif qed ngħidu. Ma ninsewx il-pożizzjoni tagħna f'kwalinkwa area tal-ħajja jekk inti impjegat żomm postok. Tieħux post tal-imgħallem, mhuwiex ir-rwol tiegħek ma Alla l-istess. L-attitudni tagħna trid tkun waħda tumiltà. Sewa jiena l-sir jien għaddej. Jiena xogħli huwa l-inservi. Xejn aktar dal-aspett. Irrid ikolli attitudni wkoll illi nirrispettah. Illi nuri ċertu stima bħala sidi. Nonorah. Nissottometti ruħi għalih u nobdih. U dawn importanti da' żewġ kelmiet, forsi dawn huma tnejn mill-ħafna żewġ kelmiet li ma rridux nifirdu. L-ubbidjenza s-sottomissjoni. Mhux biss nobdih, it-tfal meta jkunu żgħar jobduk imma u jsabtu saqajhom u jaqirdu, aħna mhux hekk ridu nobdu li sidna. Hemm is-sottomissjoni wkoll. L-ubbidjenza tagħna rid tkun ubbidjenza marsa mżewġa mas-sottomissjoni li jiena tnaqbel li jiena wasal f'dak il-punt li dak li qed jitlobni irridu jiena wkoll. Mhux qed nagħmlu kontra qalbi, mhux qed nagħmlu bil-fors, mhux qed nagħmlu għax ma nagħmlux ħankun ikkastigat, dik mhix ubbidjenza, jew dik hija ubbidjenza servili ngħidula, ġifieri again issa ta' skjav biss. Le, irrid inservi u nobdi anke b'sottomissjoni. Din hija attitudni ta' għaddej veru. Ukoll irid inkun dedikat. Kemm hija importanti din. Inservu b'dedikazzjoni, inservu b'perseveranza. Kemm nintaqgħu ma' nies ngħiduha b'afsa ta' qalb fl-ambitu tal-Knisja ħafna komunità illi jibdew iservu lil Alla u l-oħrajn, fimt? Wara ftit jiddeċidu biex qed ngħidlek m'hawnx raġunijiet validi ta'. Imma xi raġuni oħra
li mhix daqshekk valida jifqu, bdejt u ma komplejtx. Anka lil mulej ħanservik billi naqdi f'dan il-ministeru jew nagħmel hekk. Kun dedikat, mhux biżejjed li tajt ħasservih l-Alla. Servih ma l-attitudni tiegħek determinazzjoni, dedikazzjoni, perseveranza, commitment, impenn. Hekk irid ikollna fis-servizz tagħna, mhux meta għandna aptit, mhux meta nħossni tajjeb, mhux meta l-affarijiet jiġu kollox ħarir, kollox pożittiv, u mbagħad meta għandi problemi naqta' qalbi le. Ta' attitudni ta' impenn, ejja naqdu lil mulej u l-xulxin ukoll. Again, anke l-xulxin bl-impenn, dedikazzjoni, importanti ħafna. Fil-fatt kont ġej għal din mistoqsija jiena. Għandna nservu bl-istess attitudni meta nservu l-ħadd ieħor. Eżatt. Ekku l-eżempju ta' Ġesu ċar. Ġesu kien iservi jaqdi l-missieru ma wkoll kien jaqdi l-oħrajn. Jiġifieri iwa, f'dak l-aspett m'għandniex l-istess attitudni tiegħi lejn Alla meta niġi biex naqdih, irrid nesprimija wkoll l-istess mal-bnedmin ħulti fil-familja, fil-knisja, fis-soċjetà. Tajjeb li minna ħatana wkoll meta xi ħadd minna l-oħra jaqdi lilna nuru apprezzament. Nieħdu ambjent ta' knisja, komunità, jkollhom ħafna min jagħmel xogħol ta' maintenance, joħseb forsi li kelli ndafa. Ikun qed jagħmlu xogħol, jaqdu, u aħna minna ħatana biex ninkoraġġuhom u nuruhom illi napprezzaw u kulħadd jieħu pjaċir li waqt li qed taqdi kultant dak li jkun japprezzak, ma tagħmilx għalhekk, qed tagħmilha biex taqdi l-Alla. Imma meta xi ħadd japprezzak ta' fint jagħtik dik isu dik in-naqa boost biex jimmotivak tkompli taqdil dak li jkun. Eżatt. Għandi naqdil xi ħadd li huwa egoċentriku hekk li jixbed dejjem leħ. Mela nerġgħu morru għall-eżempju ta' sidna u l-klim ta' sidna nibdew ngħidu iva. Sewwa għaliex ma nistgħux noqogħdu niddiskriminaw. Sewwa f'soċjetà, f'familja, fi knisja ma tistax toqgħod tagħżel, ġifieri r-regola ġenerali hija inservi l-min japprezzani u min ma japprezzanix. Inservi l-min jgħidli grazzi u min ma jgħidlix grazzi. Però nistgħu ngħidu li hemm ukoll ċirkostanzi eċċezzjonali. U din narawha fil-ħajja ta' sidna meta naqraw l-Evanġeli. Again, mhux l-eżempju biss imma anke t-tagħlim ta' sidna. Kien hemm drabi, kien hemm okkażjonijiet fejn Ġesu kien hemm bżonn iċanfar u jgħallem u jwiddeb u jkorreġi. Ġifieri f'din l-erja ngħidu iva aħna nservu naqdu l-kulħadd, però kultant ikollok bżonn tagħmel pass lura ma' ċertu nies bil-ħsieb illi jġibhom f'sensihom. Ta' ġifieri ma ngħidux le għax hemm bniedem egoċentriku ma naqdiex le. Imma ħan nżaw din il-frażi, forsi naqduh, però b'ħafna aqal, bil-ħsieb. Għax ġieli jekk naqduh hekk ta' finti ma nkunux qed ngħinuh. Inkunu iktar ninkoraġġuh biex jibqa' egoist. Allura noqogħdu attenti, ġifieri. U kif nistgħu nimitaw lil Ġesu f'din l-erja? Mela, impoġġu ħadd ieħor qabilna, kemm hija importanti dan. Infittex il-bżonnijiet ta' ħadd ieħor qabel bżonnijiet tiegħi. Din mhix faċli vera, imma hemm huwa l-qadi vera, jekk ħanoqgħod infittex l-ewwel lil nnifsi m'iniex ħanaqdi kif suppost. L-ewwel ħsieb tiegħi huwa l-bżonn ta' ħadd ieħor. Ħanpoġġi l-ħadd ieħor dawk fil-bżonn qabel tiegħi nnifsi, qabel innifsi. Jiġifieri importanti li din hija waħda mill-attitudnijiet li nkunu qed nimitaw il-Ġesu li ma fittix dak li hu tiegħu, umilja lilu nnifsu ma fittex ukoll il-bżonnijiet ħanajtek u l-qagħda tal-bniedem li kien kellu bżonn kbir li nħeles mid-dnub. Jiġifieri din hija waħda wkoll li naqdi u nkun lest li nagħmel sagrifiċċju. Mhux naqdi u ma tfisser xejn għalija, jekk il-qadi tiegħi jitlob minni sagrifiċċju, nkun lest li nagħmlu. X'sagrifiċċju talab minn Sidna Ġesu Kristu ta' ħajtu. Meta niġi biex naqdi, ejja jkolli din l-attitudni wkoll li jekk ħad titlob minni sagrifiċċju ta' ħin, ta' enerġija, ta' finanzi, nkun lest li nagħmilha. Mhux noqgħod ngħid u le sawnek kif nibda ħossni marsu. Le, ejja naqdi dan il-mod ukoll. Ukoll jekk
eżempju li nixbħu l-ġess huwa nkunu motivati mill-imħabba. Dan huwa s-servizz, s-servizz li għandna bżonn. Għalfejn jiena, għalfejn ħanaqdi l-marti, għalfejn ħanaqdi il-membri fi knisja, għalfejn ħanservi ċertu nies fuq ix-xogħol u hekk, għalfejn ħanaqdihom għax inħobbhom. Għax inħobbhom primarjament. U l-imħabba tixtieqilhom il-ġid, l-imħabba tixtieq tarhom jikbru, jifjorixxu. Għalhekk, ġifieri l-motivazzjoni tal-qadi għal darb'oħra mhux il-biża, mhux għax suppostek u mhux suppostek, motivazzjoni hija imbuttati, mġelin, sfurzati minn dik l-imħabba li Alla miferra fi qlubna permezz tal-Ispiritu Santu. Dik l-imħabba tiġi espressa diversi modi lejn Alla u li ħadd ieħor, u għed minnhom huwa li naqdi. L-imħabba puntu hekk tfisser li mhux emozzjonijiet u frifet imma li tpoġġi l-ħadd ieħor qablek, tkun lest kif qed inti li taqdih u tkun hemmhekk turi li vera tħobbi xi ħadd u Alla l-ikbar żewġ mandamenti li tagħna huma marbutin ma nimħabbu li nħobbu lilu u nħobbu l-proxmu, bażikament. Tajjeb, allura fejn? U meta nista' nservi l-mulej hekk b'mod prattiku. Dina importanti għal xi wħud tintaqa' magħhom u titkellem u tinduna li qishom għandhom xewqa ġenwina biex iservu, però kultant jgħidu jibdew jaraw fil-bogħod. Qed tifhem nixtieq nagħmel hekk, nixtieq immur hemm, nixtieq kieku nibda nservi l-Alla u fil-Knisja f'dan il-mod. Pari li tawni ħafna żmien ilu li kien perfett kien ibda servi fejn qiegħed. Fejn qiegħed. Toqgħodx timmaġina u tixtieq ħwejjex lilin minnek. All right, ibda minn fejn qiegħed. Ara fejn qiegħed u jekk tittajt fejn servi hemm. Fejn qiegħed, jekk qiegħed f'dak il-post tax-xogħol, toqgħodx tajt ara inservi l-mulej billi nbiddel ix-xogħol imur hemmhekk. Jekk qiegħed f'komunità fi knisji huwa tara ma issa l-pjan tiegħi huwa li nbiddel komunità, mmur f'dik tip ta' komunità u nibda nservi f'dan mod. Ibda hemmhekk. Il-familja l-istess qiegħed hemm f'dan mument. Ġifieri hemm. Ikber servi fejn Alla poġġik fil-preżent. U allura kif nista' nservi ma kif? Again, billi wkoll tħares lejn innifsek. U ara x'ħiliet jew ngħidu x'doni u x'riżorsi Alla tak u ibda uża lilhom. Anka di toqgħodx timmaġina u tixtieq affarijiet lil minnek li m'għandekx. Qegħdin ħafna nies nixtieq tagħlu imma l-ewwel irid ikolli hekk. Iqaf naqra, ħares li x'ħiliet għandek. Għax diġà Alla jkun fornina, birikna, b'ħafna ħiliet, jew b'xi ħiliet, b'doni partikolari, u b'riżorsi. Mela jaqaf u għamel lista mentali jew iktibha x'għandi x'jien x'persuna jien illum. U dawk ibda servi bihom mhux hekk bħal dak it-tifel li maran Ġesu x'offrilu. X'offrilu ma offrilux it-tiġiġ jew l-barrin jew l-oġġiela, il-5 ħobżiet u żewġ ħutiet li kellu. Ibda bli għandek. Ir-riżorsi li għandek. Ir-riżorsi li għandek. Dik l-ewwel ħaġa, importantissima. It-tieni ukoll ħares madwarek u wara xi bżonnijiet hemm. Għal darb'oħra toqgħodx tgħid ħanservi b'dal mod meta m'hemm bżonn. Jekk hemm bżonn fil-komunità fil-familja, imla dak il-vojt, jekk hemm dak il-vojt imlieħ. Iktar u iktar jekk inti tista' timlieħ. Jiġifieri ħarsa sinċiera u realistika madwarna u fina issolvinna l-problema. Ara int x'int min int, Alla x'afdalek x'tak, ara x'hemm madwarek u idħol hemmhekk u ibda. Ibda bil-mod il-mod u hu l-ewwel pass. Toqgħodx tistenna li ssir professional jekk ħasservi pereżempju f'komunità, ibda. Għandek in-nies jgħinuk forsi il-mexxejja fil-knisja, forsi persuni oħra ta' ċertu esperjenza, hu l-parir tagħhom mela le taqbax tkun kif ngħidu preżuntus u tiżattat, ma fl-istess ħin toqgħodx lura. Toqgħodx lura. Ibda llum, ibda kif inti. Għax inkella tispiċċa qatt ma tagħmel xejn. Hemm ħafna xogħlijiet tista' tagħmel jekk tibda taħseb f'komunità għandek hemm fi knisja għandek min qed jippritka, ma għandek minnaħa l-oħra xi ħadd li forsi qed joħroġ il-borża taż-żibel.
in between Kollha hemm ministeri. baħar ta' servizz tista' toffri għal ħaddieħor żgur. U forsi eżatt dak kif qed jgħid Josef, iġġibna konxi li tintaqa' ma' niselek imma jiena fejn nista' nservi. Kieku tagħmel dak li għedna kif għadna ssib x'imkien. Kulħadd ma jistax l-hawnhekk għax jiena m'għandix xejn isu m'għandix talenti, m'għandix doni xi żball. Fil-fatt, kont nsaqsi del-mistoqsija, kull Kristjan iservi? Kull Kristjan suppost iservi idealment, imma realment le. U din hija fsa ta' qalb. Fimt? Għax tintaqa' ma' anka leaders komunitajiet u jgħidulek meta jħarsu lejn il-komunità il-ftit li jagħmlu ħafna. Jalla jkunu l-ħafna li jagħmlu l-ftit. Din hija problema u hija toqol. Għaliex żgur il-ħafna ħabbi u ngħidu l-kulħadd. Kulħadd għandek xi ħaġa ma jistax ikun inti inutli. Possibbli, kif anka kif qal Josef m'intix kapaċi inti tirranġa s-siġġijiet. Fimt? Li ma fihom xejn qastar, ġifieri milli tippridka. Għax aħna kif ngħidu partijiet differenti minn ġisem wieħed. Subajk iż-żgħir inqas importanti minn rasek, jew minn ara jkollok xi problema fih, ħatara. Hija skritturali, u kull parti tal-ġisem hija importanti, ġifieri anke ninkoraġġixxu l dawk in-nies li forsi ilhom żmien twil parti minn komunità u aħna qed nillimitaw għall-Knisja, Ġifieri din għatot anke għall-familja u nistgħu nwessaw għax-xogħol imma ħanifukaw fuq il-komunità, fuq il-Knisja. Ma jistax ikun. U jekk inti forsi għandek quddiem għajnejk ma tistax anke jekk tagħmel sforz tkellem ma' xi ħadd. U għajdlu isma' ma nafx għandi l-problema, forsi għandi stima baxxa tiegħi nnifsi tant hija baxxa li qas biss nar xi ħaġa tajba fija. Tkellem ma' xi ħadd matur u qabli għajnek. U għax ma naħsibx jista' jkun illi m'għandek xejn u ma tista' servi bl-ebda mod. Illi inti inutli. Ma naħsibx. Jiġifieri allura nagħmlu l-kuraġġ il xulxin u lil nfusna. Nfusna għaliex kull Kristjan u għamsejjaħ biex jiservi, kull Kristjan għaliex sidu huwa il-mulej li ġi biex jiservi. Urdu nixbħu anka f'dil ħaġa. Again, fl-aspetti varji u fis-sitwazzjoni u ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. Mhux ħanamlu dak xi affarijiet li għamel sidna, ġi mardux inħawdu hawnhekk, imma ġifieri Alla seħinna biex inservu fejn aħna kif aħna. U hemm xi diffikultajiet li niltaqgħu magħhom waqt li nservu? Again, forsi xi nies ma jservux ukoll minħabba dawn. Tiskanta ġifieri meta tiġi biex isservi ibqa' ċert illi ħassib diffikultajiet ftit ilu Josef semma l-bżonn li napprezzaw il-xulxin. Dija diffikultà li ħafna jibdew iservu u mbagħad jintaqgħu ma' diffikultà li huwa nuqqas ta' apprezzament u jaqtaw qalbhom. Issa ħankunu sinċieri aħna bnedmin, però fir-realtà hemm ma nfittxux l-apprezzament tan-nies. Jgħinna u jalla nagħtuh il-xulxin. Imma ma tkunx diffikultà li twaqqafna milli nservu, meta ma japprezzawniex. Diffikultà kbira komuni hija l-kritika inġusta. Inti tidħol, inti timpenja ruħek u mbagħad issib xi proxmu mhux jikkritikak għax hemm kritika tajba, sana, għandna bżonna. Imma tkun inġusta. Kun kritika mhix posta. Dik hija diffikultà. U ħafna jotru u jitfixklu fit-triq ta' servizz meta xi ħadd jikkritikuhom b'mod inġust. U għal dwar boħra allura noqogħdu attenti meta niġu biex nikkritikaw. U wkoll l-iskoraġġiment. Kemm nies jidħlu għal impenn għal servizz forsi b'espettazzjonijiet għoljin li ħajaraw frott, ħajaraw riżultat. Ma jarawx dak li kienu qed jistennew u jaqtaw qalbhom. Ejja ma nkunu skoraġġuti, qatt ma nkunu skoraġġuti għax is-servizz tagħna anke lejn il-bnedmin fl-aħħar mill-aħħar mhux il-bnedmin qed inservu imma lil Alla. U r-rikumpensa jagħtihilna hu ġieli f'dil ħajja u jekk mhux f'din il-ħajja fil-ħajja li ġejja. Ġifieri ma nkunux skoraġġuti, m'għandniex għalfejn inkunu skoraġġuti. Hemm ħafna diffikultajiet. Kif ħanelbuhom? Billi għadna, bl-impenn tagħna, bid-dedikazzjoni tagħna u billi ikonna dil-viżjoni. Aħna rridu nservu. Ħanservu bid-diffikultajiet kollha li hemm u ħanibqgħu nservu.
Ġifieri tħoss li hemm xi riski li rridu noqogħdu attenti għalihom fis-servizz lil-mulej. Bħal kull f'qasam ieħor meta inti tagħmel xi ħaġa trid toqgħod attent. Fis-servizz bħala Kristjani hemm diversi riski. Pereżempju, hawn min tant iservi, tant jimpenja ruħu fis-servizz, illi mbagħad jitraskura r-relazzjoni tiegħu mal-Alla. Ukoll jew jkejjel ir-relazzjoni tiegħu mal-Alla, jiġifieri kejjel it-santifikazzjoni t-taqdis tiegħu skont kemm qed iservi. Daw in-nies jagħmlu żball għax inti l-attività mhijiex il-kejl taqdusija tiegħek. Darba xi ħadd qal li rridna ċajdula il-windmill iddur u attività ħafna tagħmel però ma tmur imkien. Mhix qed tiċċaqlaq. Kristjan jista' jkun impenjat f'ħafna attivitajiet, f'ħafna qadi mhix neċessarjament qed jitqaddes, jiġifieri nagħmlux dan l-iżball. Ma huwa żball komuni. U ma ntirraskurawx is-servizz tagħna lejn mulej. Ma nidħlux għal qadi tal-mulej u ninsew il-mulej tal-qadi. Jiġifieri dawn rridu noqogħdu attenti għalihom. Ma niftakru wkoll Marta u Marija. Jiġifieri ma nagħmlux l-iżball li naqraw fuq illi inservu lil Alla ma npoġġux f'riġlejh ukoll. Jiġifieri Alla jippremja ma lil dawk li jservuh. Naqraw kemm il-darba parabola tat-talenti, proħeset għaddej fidilu għaqli. Jiġifieri hija realtà m'għandniex forsi ċans niftu ħafna fuqha, però iwa Alla jippremjana b'diversi modi f'dil ħajja jtik sodisfazzjon. Kemm ngħidu għadi meta sservi xi ħadd. Ma tagħmlux għalhekk, imma meta tagħmlu, meta taqdi, ħadd tħoss dak is-sodisfazzjon. U anke fil-ħajja li ġejja, iwa, Alla jippremjana. Indubjament. U tajb li nżommu għaw niftakru qoddim għajnejna dik il-premju mhix ħażin. F'sentenza, għalfejn imis ninservi? Inservi għax napprezza u nara falla minnu, nara falla min jien, u nara fil-bżonnijiet ta' madwari, u kif Alla serva lili, nara fli għandi bżonn inservi lilu u l-ħadd ieħor. Nirringrazzjakom li segwejtu dan il-podcast Imbirek min jisma', nittama li kien ta' interess u jalla jkun ilkom ta' għajnuna fil-ħajja tagħkom. Nsellmilkom.